Il-lokalità ta' San Pawl il-Baħar mistennija tgawdi minn pjan ta' reġenerazzjoni imħabbar mill-Ministeru għat-Turiżmu. Fost oħrajn se jitlaqqa kumitat apposta biex joffri r-rakkomandazzjonijiet u l-proposti tiegħu għal dak li hu meħtieġ li jsir f'din il-lokalità. Il-proġett mistenni jindirizza l-aspetti kollha tas-soċjetà, kemm dawk soċjali kif ukoll ekonomiċi. Fost il-prioritajiet hemm l-immaneġġjar aħjar tat-traffiku u tal-iskart, tal-kriminalità u anke sfidi makroekonomiċi li diġà qed ikunu indirizzati minn oqsma differenti. F'konferenza tal-aħbarijiet is-sindku tal-lokal laqa dan l-intervent u qal li se jikkumplimenta l-ħidma tal-Kunsill stess. Ifisser illi fl-aħħar il-lokalità ta' San Pawl il-Baħar qed tibda tiġi indirizzata l-problemi reali ta' dan il-lokalità. Grazzi għall-Ministeru tat-Turiżmu illi jidher li qed jittieħdu l-affarijiet bis-serjetà biex mhux inħarsu għallum biss imma ħarsu għal għada pitada. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija Turiżmu Gavin Gulija saħa illi lan ta' dawn il-proġetti hu illi joħolqu lokalitajiet fejn wieħed ifittex biex iqatta' ħin ta' kwalità fihom. Huwa ddeskriva dan il-proġett bħala wieħed kumpless se kif se jkun qed jinkludi ħidma interministerjali. Propju bit-twettiq ta' din il-working group aħna nemmnu li ser naslu saqqa twettiq finali ta' dan il-an sabiex naraw dawn il-ħawi isir destinazzjoni turistika fiha nifisha aktar b'saħħitha milli hija llum. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolos qal illi dan huwa parti minn pjan holistiku għat-turiżmu f'pajjiżna illi jimmira li jattira turisti diversi. Permezz ta' dan il-Kumitat ta' Reġenerazzjoni ta' San Pawl il-Baħar qegħdin naraw li mhux biss nwettqu l-proġetti iżda wkoll nippjanaw pjan holistiku fit-tul sabiex naraw li l-isfidi li ġejjin fi żmien li ġej f'San Pawl il-Baħar, Buġibba l-Qawra u x-Xemxija nkunu qegħdin nilqgħu għalihom billi nimplementaw dak kollu li hemm bżonn ġewwa din il-lokalità tant sabiħa.